Sentejn wara li faqqet il-pandemija tal-COVID-19 għal darb'oħra l-festi tal-ġimgħa l-kbira ser ikunu qed isiru mill-ġdid għalkemm ħafna qed jistaqsu it-temp ser ikun qed jippermetti li dawn il-festi jsiru. Skont it-tbassir li qed isir mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, jidher li mill-ħamis sal-Ħadd ser ikollna temp varjabbli. Dan hekk kif ħamis ix-xirka t-temp mistenni jkun briħ qawwi Grieg il-Vant forza 6, bil-baħar ikun qawwi lokalment qawwi ħafna. Fjum il-ġimgħa l-kbira jum illi rreffijaw daw kollha li għandhom għall-qalbhom dawn iż-żminijiet ikunu qed jistennew bih ġarhom, it-temp ser ikun imsaħħab briħ forza 7 li jaf jitla' anke sa forza 9. Għalkemm fil-ġimgħa l-kbira mitissemma l-ebda possibilità ta' xita, sfortunatament sibtilajt it-temp mistenni jkun bil-ħalbit tax-xita, blola temperatura titla' l-18 grad fil-waqt li lanqas tinżel għal 13 grad. Madankollu t-temp mistenni jkun iżbaħu bix-xemx propju f'jum lajt il-kbir u għalhekk daw kollha li qed jistennew il-purċissjonijiet bi Kristur Xoxt li wkoll se jirritornaw mill-ġdid wara r-restrizzjonijiet tal-pandemija tal-COVID-19 ser ikunu jistgħu igawdu din il-festa f'temp mill-isbaħ bir-riħ ukoll ser jonqos għal forza 4.